Et jidwi l-ġrajja ta' razzet bit-tfal li ma' żmien spiċċaw fl-abbis mirdumin. Taħt in-nirien fitlamlu txuħ musfara blaħdija mbeżajn mil-ġejjin l-fitxu ftit tal-ken. Jitbekkew fuq binjiet l-isfaw ġarfin. Jitbekkew il-ħolmiet l-nħlew ma' destin bejn oljiet itnew. Id-noċenti jistaqsu għalfejn ħammem biex jisma' l-krid lil-nadibja fil-bidja tal-lejl. Mill-bliet medda erja l-popli li tilfu l-arfin